Emozzjonijiet ta' diqa dispjaċiru niket kienu fuqfhom il-familjari raba' uħbib li ħad mutant viċin ma' Charles Aksisa. It-tlieta filgħaxija seħħet esplużjoni f'boiler fil-lukanda ta' warajja fil-fatt kawża ta' dan l-inċident miet Charles Aksisa ta' 59 sena. Charles Aksisa huwa magħruf iktar għas-sehem tiegħu fil-Karnival ta' Malta. Telfa ta' bniedem kbir li kien jgħix għall-familja u li qatt tal-ħin liberu tiegħu jaħdem fil-Karnival. Charles Aksisa mill-Belt Valletta miet wara li kienet jagħmel xogħol ta' manutenzjoni f'lukanda f'Buġibba tard it-tlieta filgħaxija. Charles kien ilu jaħdem għall-karru tar-re tal-Karnival għal dawn l-aħħar 17-il sena. Imbikkem u emozzjonat Norman Hill magħruf iktar bħala Ċiċċo jitkellem dwar il-ħabib kbir tiegħu Charles. Tara Charlie, li Charlie kien laħħam għall-Karnival, kellu xogħol u jagħmel da xogħol jibħal ma taraw intom x'iġdu. Kulħin kollu baqa' ddedikat magħhom. U għet najdlek ċalli kien bniedem li il-familja l-ewwel, il-familja ħal sa minn xejn, u mbagħad kien jinżel passatemp tiegħu kien hu isfel. Najdlek dolodu jiena wara li ġara tħallta hekk u qed najdlek anke ħares lej il-bib. Dik l-għajta tiegħu għal fuq Ċiċċ. Charles kien il-qalb tal-Karnival Malti u ta' kull sena kien jirnexxilu joħroġ b'xi tema ġdida li tispikka fuq u ċ-ċirre tal-Karnival. Jason Buzutti, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Karnival f'Malta, tkellem ukoll dwar l-esperjenza tiegħu ma' Charles. Xi ħaġa li sal-bera stess tajtu ċempilla xi tnuxi l-ħamsa ta' flaxija fejn qed tuċella fejn jidhru li mixxejn. Għal ejja ġej sal-mien u hemm xi ħadd ħajibda jifhimna. Jiġifieri dak kienu l-aħħar kliem ċal-ħamsa u nofs ta' flaxija li kellim twax kombinazzjoni ċempilla xillum kellha s-silla fis-sitta bejn il-parteċipanti. Jiġifieri imma telfa kbira għall-Karnival Malti fl-opinjoni tagħna. Tkellem magħna l-aħħar persuna li ħadem ma' Charles Aksisa sa tard il-bieraħ flaxija iż-żagħżugħ Glenn Farrugia. Huwa bniedem tajjeb. Dispjaċir kbir jiġifieri. Il-bieraħ qalli nara għada l-aħħar kliem minn għandu. Nibqa' niftakru l-landa hekk l-qam tiegħu. Kien jgħallimni jiġifieri dal-karru tieni wieħed dejjemgħu jgħidli kif niżboħ, kif niksi, kollox hu. Għallimni, Karnival. Kien wassanni dejjem, jiġifieri. Kien bniedem tajjeb ħafna, kien ħobni lilu wkoll. Żguru mhux forsi l-preżenza ta' Aksisa ħtieqpa' ħajja fost il-familjari tiegħu kif ukoll id-dilettanti tal-Karnival li gawdew mix-xogħol tant kbir li għamel tul l-aħħar 17-il sena. Sa dan it-tant fist-qarrija s-Segretarju Parlamentari għall-Kultura Jose Herrera esprima s-soba tiegħu. Għal il-Karnival f'pajjiżna tilef kolonna. Herrera wassal il-kondoljanzi tiegħu lill-familja Aksisa li bħalissa għaddejja minn mumenti diffiċli ħafna. Minħa tiegħu it-tim organizzattiv tal-Karnival flimkien mal-Kunsil Malti għall-Kultura u l-Arti sellem il-memorja ta' Charles Aksisa li matul ħajtu ħadem bisħieħ għall-attività li tant kien iħobb dik tal-Karnival. Huma fakru kif Aksisa kien wieħed mill-uffiċjali tal-aqda parteċipanti Karnival u kemm il-darba offra lajnuna u sehem tiegħu biex jara l-attività li tant iħobb tiffjorixxi u tiġi organizzata bl-aħjar mod possibbli. Fl-aħħar edizzjoni tal-Karnival Charles Aksisa kien il-persuna nominata mill-aqda parteċipanti Karnival li ħa l-inkarigu li joqgħod spalla ma' spalla mal-organizzazzjoni tal-Karnival biex flimkien jaraw kif se jitmexxa l-Karnival f'ċirkostanzi ta' temp mhux pjaċevoli li kulħadd kellu jħabba twiċċu miegħu matul il-jiem tal-Karnival li għadda.